Ħaddiema tad-Direttorat tar-Restawri jinsabu għaddejjin b'xogħlijiet estensivi biex fost oħrajn tinfetaħ berġa l-komunità Beltija fil-qalba tal-belt fil-binja tal-Kunsill Lokali. Ix-xogħol b'investiment ta' 200,000 euro se jwassal għal ftuħ ta' librerija lokali u biex jiġi installat lift biex jitjieb l-aċċess għall-Librerija Nazzjonali. Il-Perit Chanel Busuttil li hija responsabbli mill-proġett għaltinna li l-binja kellha tiġi rinforzata minħabba l-ħsarat li ġarbet tul is-snin. Kien jinkorpora ħafna xogħol biex taħta stajna nsibu l-ġebla oriġinali li kien fiha naqra ħsara mhux ħażin u allura kellu jsir ċertu rinforzar strutturali u restawr biex inkonna dak li ngħidu l-iskanetru biex nibdew naħdmu. Apparti restawr fuq il-ġebla li kellha tiġi miksija b'materjal apposta li ma jagħmilx ħsara lil ġebla qed isir xogħol strutturali biex il-binja tkun tista' taqdi l-ħtiġijiet tal-Beltin. U fejn ħajkun hemm ukoll il-berġa fejn jista' jpoġġi t-tabib għall-komunità tal-Belt u li jkun jista' jaqdi funzjonijiet li forsi s'issa l-Beltin kellhom dejjem jindew il-Florjana. Ix-xogħol jinkludi t-tindif tas-sular ta' taħt il-binja miż-żoni ta' esibizzjoni illi kien hemm qabel li jinkludu injam, ġibs u ħitan diviżorji u materjali oħra preżenti fis-sit. Dan is-sular mifrux fuq medda ta' 500 metru kwadru se jwassal biex jikber b'mod konsiderevoli l-ispazju disponibbli għall-Kunsill. Il-Ministru Owen Bonnici qal li l-Gvern huwa kommess li jgħin lill-komunità Beltija biex ir-residenti jkunu moqdija aktar fil-waqt li tiżdied l-aċċessibilità. Hawnhekk hawn komunità li hija nieqsa minn ċertu faċilitajiet u l-wedda tagħna kienet li aħna nisimgħu dik it-talba. Ix-xogħlijiet fuq il-faċilitajiet mistennija jkunu lesti sal-aħħar tas-sajf. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.